Il-Kunsill tas-Sigurtà tal-Ġnus Magħquda fin-New York l-Istati Uniti għadu kemm approva riżoluzzjoni importanti għal waqfim mill-ġlied u aktar għajnuna umanitarja fil-Fatt Nofsani, speċjalment f'Gaza. Ir-riżoluzzjoni kienet maqbula wara jiem ta' negozjati biex jiġi evitat l-użu tal-vito mill-Istati Uniti. Minkejja dan ir-Russja ippreżentat emenda oħra fl-aħħar minuti minkejja din ma ġietx approvata. Pajjiżi Arab qed iqisu l-riżoluzzjoni ċediet ħafna biex ikunu aġevolati l-Istati Uniti u Iżrael. Malta li bħalissa għandha siġġu mhux permanenti fil-Kunsill tas-Sigurtà f'nofs Novembru li għadda resqet riżoluzzjoni separata favur il-protezzjoni tal-innoċenti li sabet l-approvazzjoni tal-maġġoranza u minnaj voti kontra. Il-Prim Ministru Malti Robert Abela ukoll appella diversi drabi fl-aħħar xhur fil-fora internazzjonali favur il-paċi u l-waqfien mill-ġlied b'mod permanenti.